Għal darboħra l-mużika se tintuża bħala mezz biex apparti t-tiġdid tal-memorji f'dan il-każ tal-famużi sittinijiet se jinġabru wkoll fondi għal kawża mill-iktar ġusta. Din id-darba l-kanzunetti tal-grupp tant maħbub The Beatles se jsaħħru lill-eluf din it-tmiem il-ġimgħa f'Dar il-Mediterran b'risq il-Fondazzjoni Qalb-Tfal, dan f'kunċert Symphonic Beatles. Rodri Kakija, fundatur ta' Qalb-Tfal, spjega kif il-kunċert twieled 6 snin ilu fir-Royal Albert Hall f'Londra mill-kompożitur Wayne Grima. Kakija qal li issa Grima wera x-xewqa li ż-żewġ kompożizzjonijiet tiegħu jindaqqu ma' 27 kanzunetta tal-Beatles f'Malta. Nitkellmu fuq organizzazzjoni pjuttost kbira fejn tinvolvi l-Orkestra Nazzjonali, il-Kor Amadeus, kantanti fosthom minnhom internazzjonali u għandna l-kor ta' tfal ukoll, ġifieri artisti qed nitkellmu ħajkun hemm kważi xi 300 ruħ bejn orkestra u choir. Il-Fondazzjoni Qalb-Tfal tagħti appoġġ finanzjarju psikoloġiku lit tfal fil-bżonn iżda aktar minn hekk tappoġġa lis-sezzjoni tal-kura intensiva ta' trabi li twildu qabel iż-żmien fl-Isptar Mater Dei. Kakija qal li minn dan il-konċert il-Fondazzjoni qed timira li tiġbor madwar 25,000 euro. Biex jitlaq pjan ta' proġett li qed naħdmu flimkien ma' Richmond Foundation biex ikonna unit ta' assistenza psikoloġika fl-MPICU. Dan is-servizz ħajkun qed jgħod kemm għall-istaff u kemm għall-ġenituri li t-tfal tagħhom ikunu għaddejjin minn żmien ta' rikoverazzjoni f'dan il-unit. Dan se jkompli ma' xogħol li l-Fondazzjoni diġà għamlet mal-MPICU fl-aħħar 3 snin fosthom cooling cap system, nurture classes li tfal u ġenituri u apparat ieħor li jiffaċilita żmien li t-tfal ikollhom bżonn iqattaw hemmhekk.